Beatrice Njoya li f'Lulju li għadda ġiet inkuranata Miss Universe Malta għal din is-sena dal-għodu ħallit pajjiżna lejn Mexico City biex tipparteċipa fit-73 konkors internazzjonali annwali li se jara 130 pajjiż minn madwar id-dinja jikkompeti bi-sbuħija femminili tiegħu. Waqt li se tkun qed qatta 3 ġimgħat li ġejjin f'diversi attivitajiet relatati, Njoya se tikkompeti fl-ispettaklu preliminari fl-14 ta' Novembru li ġej, waqt li jumejn wara issir is-serata finali. F'kummenti lil One News qabel ħallit Malta, Njoya rringrazzjat lil pubbliku Malti tal-fiduċja fiha u l-appoġġ li rċeviet. I would like to say a massive thank you to all the people giving me their support. I received thousands of messages, congratulations, good luck, and I'm just so warm and it's amazing. Grazie ħafna tal-support. Beatrice li għandha 40 sena u jom ta' 3 tfal qed tikkampanja kontra l-vjolenza domestika u favur aktar għarfien dwar is-saħħa mentali waqt li wkoll ambaxxatriċi tal-Helpline Nazzjonali għal prevenzjoni tas-suwiċidji. Min-naħa tiegħu waqt li awgura lil kontestanta ta' pajjiżna għas-sem tagħha Ellen J. Darmanin, direttur ta' Miss Universe Malta, qal li tħejjiet huma vasti. Ħafna l-bisi oħrajn għall-intervisti li waqt li jkunu hemmhekk hija pjattaforma kbira fejn għan nippromotjaw lil pajjiżna fejn ikollha ħafna intervisti fejn ħad titkellem dwar it-turiżmu ġewwa pajjiżna x'joffri l-pajjiż ta' Malta. Awguri lil Miss Universe Malta f'din il-kompetizzjoni ta' sbuħija l-aktar segwita fid-dinja.